10 snin ilu il-Gvern Laburista wiegħed li se jkun qed jibni villaġġ għad-dilettanti tal-Karnival. Iżda sa issa dan il-villaġġ għadu biss ħolma u tħalla fuq l-ixkaffa. Bil-Ministru responsabbli qas biss għandu idea ta' meta se jibda u wis aktar meta se jitlesta. Bosta dilettanti tal-Karnival ilhom għal dawn l-aħħar snin juru tħassib tagħhom dwar post alternattiv fejn ikollhom l-imħażen tagħhom. U l-ħamis il-Ministru Owen Bonnici stess spiċċa jammetti li l-ħidma fuq dan il-proġett għadha trid tibda. Il-proġett tal-Villaġġ tal-Karnival huwa mill-proġetti li aħna rridu nwettqu u nibdew nkomplu nħidma dwaru. Fil-budget li għadda l-Gvern lanqas biss ħass il-bżonn li jisemmi il-proġett tal-Villaġġ tal-Karnival fost il-proposti tiegħu. Fid-dokument tal-budget qas biss jissemma l-villaġġ. Id-dokument tal-budget jiġbor il-ħidma ta' gvern sħiħ matul sena sħiħa. U hemm ħafna proġetti illi ma jkunx hemm biżżejjed opportunità li jiġu spjegati fid-diskors tal-budget innifsu. Staqsejna wkoll il-Ministru fiex wasset l-applikazzjoni għal fondi għal dan il-proġett. Bil-Ministru jammetti li l-applikazzjoni għal fondi għadha ma saritx. Se ssir applikazzjoni taħt il-pakkett ta' fondi il-ġdid. Aħna ħanapplikaw, ġifieri sar kollu x-xogħol preparatorju sar. U l-Ministru tal-Kultura Owen Bonnici qas biss għandu idea dwar meta dan il-villaġġ se jitlesta. Ma tkomx time frame ma bejtu ieħor. Dan anti qed tgħidu. Għax tinsaqsik għandkom time frame. Nkun f'pożizzjoni li nwieġeb din id-domanda fi żmien li ġej. U wara 10 snin stennija, il-Ministru qed jipprova jikkonvinċi lid-dilettanti tal-Karnival li dan il-proġett huwa ferm għal qalbu. Taħsibx il daw id-dilettanti ħallejthom ħafna jistennew malkom 10 snin issa mid-2013 twedhom li ħajkollhom villaġġ tal-Karnival għaddew 10 snin u għadhom ħafna minnhom qegħdin f'post ieħor il-Marsa fi stat mhux daqshekk tajjeb. Mhux tgħidulhom il-daw Jiena ngħidilhom li dan huwa proġett għal qalbna ħafna. It-ħassib tad-dilettanti tal-Karnival qed ikompli jiżdied hekk kif l-imħażen li qed jaħdmu fihom bħalissa jinsabu fi stat diżastruż u ta' abbandun. Bosta jisqu li lanqas biss għandhom fejn jagħmlu ħtiġijiet personali tagħhom.